Getting in shape made effortless. TM6, the all-new Thermomix by Vorwerk. Welcome to the very first edition of Lovin' Daily. This is going to be an incredible expose of Malta's prison. Welcome to COVID Calls. Mil-1 sa 10, kem taħseb li se tirbaħ? Naħseb illi 7 ħalli nkun kaut. Għaddaħħa, bro. Grazzi lilek u grazzi lilla fil-Malta. Have you ever smoked weed? Xarabank jilqakom għall-ewwel darba. U din feħrabtilhom tad-Division 2. They bombed us without any reason. Dak li kienu Twin Towers. Ma ħallux tiġi gwerra fuqna. Kien xreċta. Jisparaw. Ħadd ma jista' jemmen li dan il-Papa Il-Ġermanja waqt il-World Cup. Nsemmilkom il-Pjazza tal-Vatikan. huwa l-bidu ta' staġun politiku ġdid. Is-sitt eżorċisti. Wasalna Ħajiti. Il-gwerra. Kellu jmur 6 pajjiżi oħra. Le, mhux huma kienu. Fl-aħħar se jinħeles. Terroristi li għaddew minn hawn u sparaw in-nies is-synthetic drug li ordnajna aħna. Il-karozza għaddiet minn miegħi. Chris Bartolo jinħareġ mill-ħabs. Triq li minna ġesu għadda. L-istorja ta' Xarabank. L-istorja tiegħek. Merħba. Insellmilkom. Nixtieqek tala' għajnejk u timmaġina li qiegħed id-dar iħabbat il-bieb, tiftaħ u ssib il-pulizija u jgħidulek biex tmur magħhom għaliex xi ħadd fil-familja tiegħek irrapporta li inti babast abbużajt lit-tifel tiegħek, lit-tifla tiegħek. U inti ma mint assolutament xejn minn dan kollu. Ejdli dak il-ħin xi tħoss. Xi tħoss meta dik it-tifla tibda tgħid storja li inti qatt ma kont parti minnha. Hekk ġara. Lil Manuel Camilleri li f'dal aħħar żmien, f'dal aħħar jiem kellu sentenza importanti. U llum mod esklusiv għall-ewwel darba wara dik is-sentenza qegħdin magħna. Manuel, nirringrazzjak llum Desire li llum hija wkoll il-mara ta' Manuel. Ħalli naraw daqsxejn. Hekk ġirja għax twila l-istorja, imma ġirja ta' min xi għaddejna. Min xi għaddejna xina ħafna drabi kont għext din l-istorja magħkom u nafa sew din l-istorja. Ħanaraw daqsxejn. Bniedem erġajt twilit mill-ġdid. Dan Emanuel, ħanfakrukom l-istorja tiegħu. 6 ta' Novembru 2002.
Emanuel Camilleri akkużat li abbuża minn bintu sa minn meta kellha 5 snin. Emanuel Camilleri jisostni li din hija gidba. 2006, Emanuel Camilleri jiġi l-uffiċċju ta' Xarabank biex jiltaqa' ma' Peppe Azzopardi. Għalli li kien lest joqgħod fuq lie detector biex juri li hu innoċenti jingħatlu dal-apparat ma jeżistix. Però jien kont emmintu dik inhar. Tant illi għamilnilu intervista anonima. Ġejt arrestat minħabba gidba, għattajt ħin ġoċella minħabba gidba u għadni għaddej minn martirju minħabba gidba. Jimarriċ li nkun il-liberat għax menx bizzejiet provi, ma jina rrit li nkun il-liberat għax il-verità tkun ħarġet. It-tifla tixed fil-qorti u tgħid li missiera stupra u penetra 5 darbiet. L-tifla jsirilha eżami ginekologu u t-tabiba tixed fil-qorti. Bażikament imma l-gynae examination kienet normali. Il-ħajmen kienet intatta. U ma kien hemm xejn bażikament, ħadna ċertu sample swabs ta' xi mart trasmess sesswalment, ma kien hemm xejn ukoll. Jiġifieri bażikament l-examination ma kienx hemm signs of abuse, però t-tifla kienet very distressed. 2011 titwemmen ix-xhieda tat-tifla u Emanuel Camilleri jinstab ħati. Mejju 2013. Emanuel Camilleri jibda jiskonta 2 snin ħabs. Rid noqtol li l-nifsi jiena għax qiegħed f'post li ma ħaqniex inkun hemmhekk jiena. Fil-verità, is-sistema serqitli ħajti. L-avukat Tonio Azzopardi jikteb lill-Kummissarju tal-Pulizija Peter Paul Zammit u jgħidlu biex jerġa' jinvestiga l-każ għaliex fil-ħabs hemm persuna innoċenti. Il-Kummissarju jaħtar lill-Ispettur Sandro Camilleri biex jinvestiga l-każ. L-Ispettur jibda jiltaqa' ma' provi ġodda. Sibt prova ta' ex-boyfriend li kellha it-tifla stess ta' Emanuel Camilleri, illi din, illi dana wara l-investigazzjoni tiegħi ammetti li għall-isma' jina kemm il-darba ammettit miegħi li mhux vera missiera qatt ma milla xejn. Il-hairdresser tat-tifla wkoll titkellem mal-Ispettur Camilleri tgħidlu li t-tifla qed tgħid li missiera qatt ma messa. Da żgur meta t-tifla kienet għandha 10 snin kienet feta tenera, hija rrakkuntat illi kienet tiġi morija ritratti u pinġijiet tal-pene, tal-parti ġenitali ta' raġel, tal-sperma u daw bħal dan titterrepeti li hu fil-qorti għax qatt ma kienet radda l-affarijiet effettivament, allura qed tiġi morija anke fuq l-sperma, isma' bajda, isa ħalib tkun, hekk tittajt inti, din ġiet brainwashed, letteralment brainwashed, biex tajt għandha x'għandha tajt il-qorti u dan qallitunna kollu lilna sal-inqas tikka, sal-inqas koma. Tajdinna kollox minn xi xaddiet. Għax ma ratomx effettivament dal-affarijiet x'ġiet x'qalula biex tajt. Dik, ovvjament, minn bata dan kollu, bata l-missieru. 26 ta' Mejju 2014, wara li Emanuel Camilleri jkun ilu sena fil-ħabs, il-Maġistrat Consuelo Sherry Herrera tmexxi inkjesta li ddum għaddejja mid-9 ta' filgħodu sa 3 ta' filgħodu tal-għada. 28 ta' Mejju 2014 tinfetaħ il-qorti b'urġenza. L-avukat jitlob li Emanuel Camilleri jinħeles mill-ħabs. Jiena għajt niġġielet sal-lum jekk il-bambin irrid nara ħireġ. Naraħ barra u jingħaqad mal-familja. Jerġa' jingħaqad magħna. M'għandix kliem u ma nistax. Hija emozjonali ħafna li taraw barra wara sena u. Illum se joħroġ għall-ewwel darba hawnhekk u qegħdin nistennuh hawnhekk flimkien mal-familja tiegħu. Il-qorti tirrifjuta t-talba biex Emanuel Camilleri jinħeles u terġa' tibagħtu l-ħabs.
it-tim ta' Xarabank jibda petizzjoni online biex Emanuel Camilleri jinħeles mill-ħabs immedjatament. 2 ta' Ġunju 2014, il-Qorti Kostituzzjonali tilqa' talba biex Emanuel Camilleri jinħeles mill-ħabs. Qegħdin quddiem il-ħabs għadhom kif waslitilna l-informazzjoni li ir-raġel li kien ilu 397 ġurnata hawnhekk allegatament innoċenti fl-aħħar se jinħeles. Għadek kif rixt mill-ħabs wara kważi 400 ġurnata. Kif qed tħossok? Ferħan ħafna. Emozjonalment, emozzjoni laqas nista' ngħidlek għax tant kemm huma ħaj l-emozzjonijiet li għandi bħalissa huma enormi. I mean, ma nafx nabgħat ngħidlek inkun onest. Dik hija pura verità li għandi issa l-familja tiegħi miegħi. Dejjem hemmnu fina. Bħalma emmintu intom ukoll li lkom tiffollowjana dan is-snin kollha. It's an ecstatic feeling. Erbatijiem wara li Emanuel Camilleri jinħeles mill-ħabs, Xarabank jagħmel programm speċjali. U dakinhar titkellem għall-ewwel darba fil-pubbliku it-tifla tiegħu. Ma jien kont għadni żgħira, ma kontx naf. Ma kontx naf x'ħajġri da jekk qed tismani jiena nħobbok ħafna u qed nimissjak u nixtieq narak u vera jiddispjaċini tal-li ġara. Sena qabel Emanuel Camilleri jidħol il-ħabs, ibnu Luke ta' 14 sena jimrad bil-leukemja u jmut. U malli joħroġ mill-ħabs, Emanuel imur mill-ewwel fuq il-qabar ta' ibnu Luke. Ġej biex nara t-tifel dawn l-aħħar xahar. Kull ma rajtu darbtejn. It-tifel firri kienu daqsxejn diffiċli għalija konni niġi naraħ. Kull ġimma konni niġi naraħ li t-tifel jiena. Ma daw l-aħħar sena u sena 13 xahar. Kull ma rajtu darbtej. Illum nista' niġi naraħ kemm irrid. Allura għalija dik hija xi ħaġa kbira ħafna. Żewġ sentenzi li kienu żbaljati, illum nafu għax iż-żmien tagħna pariru, kienu żbaljati. Dawk is-sentenzi issa spiċċaw. Il-verità waslet, sa kulħadd jafa jien innoċenti. ħarġet din is-sentenza hawnhekk ftit jimilu minn 3 imħalfin u sabet u qalet ċaru tont li inti innoċenti. Tat ukoll kumpens issa nitkellmu fuq ta' 23,000 euro, nitkellmu fuq. Suppost qed niċċelebraw aħna imma tidru imkisrin. It-triq biex wasalna saw Pep kienet jiebsa. Twila u jiebsa. Dik is-sentenza li għandek f'idek hemm 3 affarijiet li mhux jien biss
aħna inna niġġieldu għalihom. Wrongful conviction, miscarriage of justice, innoċenti. U dik is-sentenza għandha it-tlet kelmiet miktubin fiha. Inti wkoll Desire, għaddejt jiena ngħid, jiena għext din l-istorja ngħid li batejt daqsu hekk mhux kultant iktar minnu. Id-batija hija kbira għaliex meta kien maqful ġewwa, inti tkun il-bastum ta' barra. L-ebda kumpens, muħaġġib, id-batija li konna dej minna, għadna dej minna u ħanibqaw għaddej minna. Jekk tippermettuli ħanħares ftit lejn il-kamera u nagħmel kummenti għax jiena involut f'dan il-każ ukoll. U nixtieq ngħid xi ħaġa lin-nies li qed jarawna. Għaliex hawnhekk għandna sentenza illi qed tgħid illi tliet imħalfin qed jgħidu li innoċenti kif qal Manuel, imma tat ukoll kumpens. U nixtieq ngħid mill-ewwel illi dak il-kumpens li ħadu laqqas ikopri l-ispejjeż li dawn għamlu. 23,000 iktar għamlu spejjeż. Jiena li ma nistax nifhemu. Kif meta tara l-każ u jiena nafu issa sew dan il-każ, ma bdewx jixalu bozzozz ħomor li din it-tifla hija mġela tivvinta din l-istorja. Ta' par qalet illi kienet stuprata 5 darbiet. Imbagħad għamlu test mediċi u sabu li din kienet intatta u li ma kelli li ħadd ma stupra. X'għamlu flok qalu tagħna ġaqgħet mhux qed naraw li hemm resquh fuq defilement, mhux fuq stupru għax inbidlet il-verżjoni. Allura jien nistaqsi, x'esperti hemm hemmhekk, x'esperti intom biex ma ndinajtux li din it-tifla qiegħda tajt storja li qaħlula. Din irrepetit storja li qaħlula. Imma ma tindunawx. U kien hemm darba anke kienet ma' psikoloġista ta' tfal u qaltilha jien qed nivvinta din l-istorja, jien qed niġi mġiela u xejn laqqas tidħol fil-fall tal-qorti. Imma għaliex? Għaliex għamiltulu hekk il dan ir-raġel? Għaliex għamiltula hekk il din il-familja? Nixtieq nisma' risposta. Għaliex tfajtuh 379 ġurnata fiċ-ċella, il-ħabs għal xejn. Għaliex? U tafu kemm damu daw, tafu kemm ilhom jiġġieldu għal ġustizzja. 17 sena. 17 sena ġo dal-pajjiż tittamel 17 sena biex tieħu ġustizzja. Xaru każa, miskom tistħu. Waqt dawk iż-snin li Manuel kien madut ma' kulħadd li kien pedofolu, kellu t-tifel qed imut b'kanċer. U li jiddispjaċini li laħaq miet qabel ma dar raġel qalu li mhuwiex pedofolu għax irriżulta b'mod l-iktar ċar li din kien kollox invventat. Imma dak it-tifel laħaq miet. Jien ma nafx, imma naħseb laħaqhom apoloġija minn ximkien dawn in-nies. Minn ximkien mhux għax se tagħmel xi differenza. Dan ir-raġel poġġew ħanka fuq ir-reġistru tal-pedofili. U għamel hekk ta' biex inqala minnu. U sadattant kien teacher l-Emcast u spiċċa mingħajr xogħol. Spiċċa neħħew minn hemm minħabba dil ħaġa. U sal-lum għadhom ma reġgħux daħluh. U jiena wkoll nixtieq nuri solidarjetà ma' dik it-tifla. Jiena lija l-akbar abbuż sar fuq dik it-tifla. Fuq dik it-tifla li meta kienet żgħira bdew daħlula ġo moħħa kif inhu l-pene tar-raġel, kif inhu biex meta titla' l-qorti. Dik żgur kienet abbużata dik it-tifla u minn hawn nuri solidarjetà magħha. Tissirtuhom il dawn in-nies. Miskom tistħu dak li ngħid. Sorry, imma ma niflaħx ma ngħidix din il-ħaġa jiena. Għaliex naf minn xi għaddejtu. Ejja nieħdok 17 sena lura.
Inħodkom 17 sena l-ura. Met inti Desire kont il-partner tiegħu, u Madonna sir taf illi da abbuża lil bintu. U stuprajk ma triċ ukoll. Abbuż enormi, serju, Madonna qasni flaħnajda. Inti kellek tifla diġà minn żwieġ ta' qabel. Kont anka tqila f'mument minnhom bit-tifel li għandkom, it-tnejn li intom flimkien. X'kienet reazzjoni? Ma nemnekx hekk tgħidli li ma suspettajt, għax fil-bidu mhux hekk ix-xokk, x'għamilt? Meta ħarġet l-ewwel darba li smajta kien xokk. Ġo moħħi kien għaddej jekk da mis-tifla tiegħu li t-tifla tiegħi li kienet ġa tgħix u ġa kien jgħix magħna x'seta' milla iktar. Kienet jibsa Peppa ġiex inti għandek raġel li tħobb u għandek il-wliedek. Kont ġat ila jien, għal-bidu kont nibża. Ma bdejtx nafdaħ, ma nafdax it-tifla fejn tmur it-tifla niġri warajha. Naħseb jiena kwalinkwa kienet tagħmel l-istess li għamilt jien. Sakemm u stess induna u qalli jiena naf x'in tagħmel. Qatt ma qalli jew qatt ma tani tort, pero l-lum il-ġurnata nħossni. Ġifieri kont taf li mhux vera, Manuel. U xorta kont qed tifhem li qed toqgħodlu kassa. Kull ġenitur li jħobb lil uliedu ħajħoss dawn is-sentimenti. Kieku jiena kont viċi versa, konna mill-istess bħala. Eżatt. U mbagħad anke l-avukat ma kienx qed jemnek. Iva. Fil-bidu Dr. Tonio Azzopardi. Fil-fatt fil-bidu kien qalli jekk għamilta aħjar tgħidli issa. Aħjar tgħidli issa minflok ngħaddu dal-kalvarju kollu. Sakemm darba minnhom kellna seduta, kienet daqsxejn mqanqla. Beda jara ċertu affarijiet li tani raġun 100%, kien ħareġ minn ġo l-awla, kien irrabjat ħafna dikinhar, dar fuq il-mara, fuq Desire, u qalla serraħ moħħok għax dak m'għamel xejn. Ma mhix dak li qegħdin jgħidu. U beda jemnek hu? Iva. U bdejt hemmnu inti. Għax imbagħad rajna fatti, orini fatti, serraħ li rasi, jien dakin il-kawża kienet bil-bibin magħluqin, allura jien ma kontx naf x'inhu jiġri ġol qorti, allura rid lilu jigwidani. U minn dakinhar bdejna t-tela. Minn dakinhar bdejna t-tela. Imbagħad għadda żmien tilajn iżlin deferita u insomma mnaqgħodux ngħidu kemm il-darba ġiet deferita u batukom lura imma mbagħad ġiet is-sentenza. Iva. U naħseb in ma kontx qed tistenna. Le. Le, kienet sentenza li xxukjatni. Għaliex emmint li l-verità tidher ċara għalmenu fajnejna kienet ċara, ċarissima. Emmint li il-qorti wkoll ħatara ċara bħalna. Imma ġejt ikkundannat 2 snin priġunerija. Kif ħassejtu konna min jafel? Naħseb id-dinja tafu hekk. Waqfet. Eżatt, ma tkun taf fejn ħaddur. Fuq min ħaddur iktar. Dorna l-awtoritajiet, dorna granfajna ma fejn stajna. Bl-evidenza tajnijom l-om kolla. Ma kenniex għal-feres u ċertu evidenza tajnijom. Ma ħadd ma kienet jemminkom. Le. No, ħadd. Le. ħadd ma tagħna il-benefiċċju li għandna raġun. Ħadd. Mbagħad appellajtu u l-appell jerġa' jikkonferma s-sentenza u darba daħluk. Plus li is-sentenza żiduh fir-reġistru tal-pedofili. U naħseb ma kienx is-sentenza biss li kisritna li mbagħad li inti taf li inti għandek il-partner tiegħek imniżżel ġo reġistru tal-pedofili. Tal-pedofili mhux reġistru kwalinkwe. Spiċċa mix-xogħol, ġifieri spiċċa bla xogħol. Spiċċajt koll, spiċċajt literalment. Il-ħajti spiċċat. Dak il-ħin li ġiet ikkonfermata s-sentenza, jiena ħajti ispiċċat. U bad daħluk il-ħabsek u inti poġġewk naturalment ma dawk li jkunu stabu ħatja ta' kont divizjoni numru 8 jiena kont. Kif ħassejtek hekk, jiġifieri? Jiena meta kont il-ħabs anke l-feature etta xtaqt nieħu ħajti bidejja.
Għaliex meta inti ma tħoss li għandek tkun hemmhekk għax jgħat hemmhekk intortament. Ma tafx fejn taqbad tigranfa. Jiena dak ma li dħalt il-ħabs neżżawni mhux mill-ħwejjeġ, ma neżżawli dak kollu li ħdimt għalih. Ismi, ir-reputazzjoni tiegħi. Fejn wasalt fil-ħajja. Il-familja tiegħek. Kollox. Il-tifel tiegħek. Il-libertà tiegħi. It-tifel. Kollox ħaduli. Il-tifel li ħollis kollox ħaduli. Jiena dak il-ħin kont letteralment non-existent, spiċċajt. Meta tħoss iċ-ċavetta tingħala hekk. U taf li qiegħed hemm ġew għal xejn, x'inhi l-feeling, x'inhi l-feeling? Letteralment tħossok bħal mettlek imneżza. U inti kont għaddi minn hemmhekk u biex forsi. Dak iż-żmien kont ngħaddi impaqpa mill-ħabs. illum il-ġurnata qas nersaqlem. Ma tgħaddix minn dik it-triq. Laqas nitla'. Imma qabel kont paqpa biex forsi Kont imur. Kont tismaħħa li mhux. Għax kien Nismaħħa xi-tieqa tiegħi kienet in-naħa tat-triq. Kont tismaħħa. Imma ma kontx inkun naf li sakemm qalt li l-ewwel darba ma kontx naf. Imma mbagħad tgħidlek isma' inkun għaddejja u tibda tgħid għaddejja l-mara. Fuq il-Facebook għamet diskussjoni kif ħarġet min se jħallas li għaliha. Mhux aħjar iħallsu daw li gidbet u minn qabbada eċetera. Se nsaqsihom. Irrid ngħidilkom ukoll illi dan ir-raġel b'dak li għadda minnu qabditu depression. Beda jbati bil-pressjoni. Beda jbati bid-diabete u dal-aħħar għamel double bypass ġo qalbu. Dak li ħa dan ir-raġel ħanifqu għal-waqfa. Meta niġrura inkomplu din l-istorja. Meet cravings made effortless. TM6, the all-new Thermomix by Vorwerk. In Malta, we don't say. Desire, meta ħarġet dis-sentenza u ntqajna, inti qed li dan mhux ir-raġel ta' 17 sena ilu, għaliex mhux ir-raġel? Ir-raġel għaliex qabel kien dejjem daħqani, jara kif jagħmel li l-ħajja ħodha pożittiva. Illum il-ġurnata id-depression ma tgħinx u jiena nifhmu. Però mhux kulħadd jifhmek Pep. Li jinqata' waħdu ma jkellimniex hija jibsa għaliex tittejxa, tipprova tifhem minn xiex tal-bniedem għadda biex inti tifhmu. Min mex il-ħajja ma jistaqat jifhimni. Min ma għex ċertu dbatijiet u oħra li ngħid li meta inti ma tmiss mal-qorti ma tafx ġifieri. L-istress li toħloq fija nnifisha, allura inti titgħallem tgħix. Emmanuel huwa bniedem differenti. U intom telaqkom kulħadd. Iva. Telqukom il-ħibbiet. Iva. Kulħadd telaqna. Dik waħda l-ikbar Kulħadd telaqna. Naħseb l-iktar li ħassejna dawk l-nies li aħna konna nikkonsidraw close tagħna, ħbieb tagħna, malli qednilhom x'inhu jiġri għax
aħna li jednilhom għal-raġuni li ħsibna li bħal diversi każijiet oħrajn tara fuq it-televiżjoni u x'nafjena għedna aħjar ngħidulhom aħna milli jsiru jafu minn fuq il-medja. Anka dik malli jednilhom aħna tarhom kollha passu lem. Ma rajnihomx minn hemm iktar. Iktar żmien. Weġġatek dik. Weġġatna laqa. Għaliex il-ħbiberija mhijiex qed hemmhekk għal good times biss, anke meta jkun hemm il-mewġ. Il-ħbiberija tibqa'. U anke tħoss li mhumiex qed jemmnuk din feeling ikraħ. Però Pep, tifhem, tipprova tifhem il-kulħadd. Jiena nifhem li beżaw bħalma bżajt jien. Però per-każina sħabi kienu 6. Konni naħbib minn xkunitna. Qatt ma bsart li se jitilquni fl-iktar momenti diffiċli li jiena xtaqthom. Nifhimhom li. X'ħassejt imma x'ħass? Weġġa' u nibkihom sal-lum. Però la jiena m'emmintniex meta jien l-iktar qed nassigurak kont ċerta milli qed ngħidlek. Mintomx ħbieb. Jiena nifhem tax jiena meta kont ġejt għandi mintom it-tnejn ġejtu għandi ukoll meta ħrixt ngħid illi nemmen fl-innoċenza tiegħek għalawli kull ma għandi ġifieri u jiena mhux kull min jiġi għandi u jgħidli li hu innoċenti naqbad u niddiġ mhux se niġġudika, però jiena meta mbagħad nara l-affarijiet meta nara niftakar entni mibsut li kien ġi torturat fid-depo. Qed dan innoċenti u ġi provat li innoċenti, jgħan niftakar Petro Pawl Busuttil, tafawlu l-arba, frejmjaw, kontat, dan innoċenti u protestajt fit-toroq. U kien innoċenti, inti l-istess. Il-raġel ta' Giovanna, meta ħarġet, kont teddi ma kellix għalfejn ir-reżenja, dar raġel innoċenti u fil-fatt kien innoċenti. Iġifieri, u llum irrid ngħid li hemm persuna li weħel il-ħabs. Fost oħrajn illi wkoll qed inqisu. Konvint li hu innoċenti. U nibqa' jiena mort Santu Wistin u dik l-iskola mal-mitni xi għall-mitni li nibqa' sakemm nasal biex dik il-persuna ngħinha kif ħassejt li għandi nagħmel magħkom, hekk biħsibni nibqa' nagħmel ma' dar raġel ukoll. Għax hemm hemmhekk kif taf inti. Hemm nies il-ħabs għal xejn. Żgur. U rridu naraw kif se noħorġuhom minn hemm għax qegħdin hemmhekk għal xejn. Spiċċajtu anka bla flus. Iva, għamilna perjodu li prattikament spiċċajna kellna nbijaw il-karozza, kellna karozza spiċċajna biħħejnija biex nkunu nistgħu ngħaddu. Prattikament konna nitimgħu dak iż-żmien it-tifla għax kienet għadha pregnant, konna nitimgħu it-tifla u aħna naraw se nieklu. Daqshekk ġifieri, tispiċċa fixxa. Dawk il-miet qed toħorġu. Qed toħorġu. Eluf. U mbagħad plas li qed imutlek it-tifel bil-kanċer għax inkredibbli għedi l-istorja. Kienet jibsa ħafna. Li ku kelli l-għażla li nbiddel il-post tiegħi miegħu ma konx naħsibha darbtej. Kien għadu żgħir, kellu 14. Meta miet? Jien għex ta' ħajti. Kien għadu ħajibda. Ma tħossek li ħasra li miet jaħseb, ma nafx kienx jaħseb li inti pedofolu. Luke kien jaf il-verità. Fil-fatt, waqt li kien jagħti imut, jien erbaħt il-kura u kustodja esklusiva tiegħu. Kont il-caregiver tiegħu prattikament. Ġifieri Luke tela jixed, tela jitkellem mal-avukata ta' tfal u għalila milla sa' żed. Jien sirt naf x'intqal wara li miet. Għax kienu daqshekk ibsin l-affarijiet li qal. U l-weġġa' u d-diskustanti li kelli ma li sirt nafhom kont diskustat immens. Però qatt ħadd ma ħapassi fuq dak li qal ibni. Ħadd. U inti konvint li kien jaħseb li inti innoċenti. Iva. Qabel mieti. Iva. Kien jaf. Għax kien xed u kien qal x'kien jiġri.
mill-bidu sal-aħħar. Kien qal kollox. Bekk il-qorti tal-maġistrati kienu tawni il-kura u kustodja esklusiva. Fuq x'qalu. Għaxux vera, dak it-tfal meta jiġu użati b'dan il-mod, ġifieri u diet ngħidha mhux għal daw, għall-affarijiet li qed jiġru minn barra di qed tiġri. Ara ma rridux ngħidu biex nagħmluha ċara, min huwa abbużat jew min kien abbużat għandu jmur u jitkellem anka mal-liġken ħaġa, dejjem tkellmu, dejjem irrapportaw. Imma li tivvinta storja bħal din le, għaxara xikkja u l-effett fuq it-tifla. Għax da abbuż, da abbuż. Inti tirrabja u li t-tifla kienet tettajda u laffajt fuqek. Tirrabja għax taf li mhumiex vera, però tissimpatizza magħha għax taf minn xi għaddiet biex waslet biex qalet dawk l-affarijiet. Din għaddit minn martirju. Bħalma għaddejna aħna, hija għaddiet u mod ieħor. Ġifieri di floket pinġi u timla l-istampi bil-crayons. Ekku. Ta' Tom and Jerry, di qed pinġi il-parti privata tar-raġel ħalli tkun taf meta jsaqsu għall-qorti kif inhu. Ekku. Inkredibbli. Abbuż li abbuż ma xtara. U ma tkelkom it-tifel kontu għattulu li beta għarreħ il-ħabs. Il-tifel, onestament, it-tfal, it-nejti li kienu jiexu d-darmana, għat maridna ninvolvuhom fil-kas. Saħan sitra konna tilaw il-qorti, konna nsemmuha isem ta' Lukanda. Allora da minna li l-mami juddadi ħajmorru Lukanda, kien imur l-iskola jidlom ommi marred il-Lukanda. Saħan sitra darba teacher batet għalina. Mela t-tifel ma kien joqsu xej, pero ma jistax ikun intom dejjem tiġru ġod il-Lukanda. Ovvja, dejjem bżajt għax tfal jitkellmu, dejjem bżajt li hu ħajjiġi labeled, it-tifel bata l-iskola. Għordiri, meta missieru kien il-ħabs, daqqat kisrulu idejh, daqqat apon 4 sinnit qalawh. Kienu jafu tfali ġifieri. Għaliex, meta ħarġet fil-medja, Malta żgħira. L-ommijiet jafu, jien ma stajtx ma nibaċċi t-tifel l-iskola. Kien jiġibu li ukoll. Ħafna. U l-lum il-ġurnata l-ikbar dispjaċiri kolli għandi li dat tifel għadda minn di trauma meta qas kien jaf x'inhuma. Jien niftakar meta kont nieħdu l-ħabs. L-istess konna tajna l-ħabs isem ta' Lukanda. Għax jien kont nistħinejt li sejra l-ħabs. Kont nistħina m'għandi xejn, però kont nistħinejt li jiena sejra l-ħabs. Meta kien hemm min gwardjan kien jgħidu li ent il-mara tal-pedofolu, dik kienet weġġani. Imma jien kelli npoġġi ma' tifel ta' 10 snin u ngħidlu x'inhu pedofolu. Ma naħsibx kien jifhimni imma kienet weġġani li jiena rrid infhem tifel għal xiex missieru huwa akkużat. Illum il-ġurnata tifel tiegħi għex ħajtu til-ħajja għex. Rati, avukat, ħabs, media. Ok, il-qorti 3 imħalfin għalu li inti innoċenti kif edna u għalu li ħaqqek kumpens ta' 23,000 meta saqsejk għalu din hija l-ikbar li setaw jagħtu ġifieri fil-liġi fil-każ tinbidel il-liġi trid, imma mhux dak il-punt. Imma għalu isma' daw għandhom ħarsuhom di l-vinta minn Alla biex tikdeb, minn Alla biex tivvinta l-istorja, eċetera. Inti x'taħseb? Dik is-sentenza qalet bħalma inna ngħidu da żmien kollu nispruvaw nispjegaw kull min jistaqsina. Vera, it-tifla gidbet. Hija persuna privata. Veru. Però jiena mhux it-tifla li tifatni l-ħabs, jiena mhux it-tifla li investigatni, iżda l-pulizija u l-qrati ta' Malta
lili, investigawni u kundannawni. Allura, min għamlu l-iżball? It-tiflax kitbet? Jew il-qrati. Is-sentenza tgħidlek il-qorti vera għamlet żball għax l-evidenza li kellha imxiet fuqu, però l-iżball li għamlet mbagħad li wara li ħareġ il-fatt il-ġdid li t-tifla ammettit li kitbet baqgħu jsostnu li jiena minix intutelat għal kumpens, minix intutelat għal xejn, għax Kif tħarsu leħ dal-kumpens? Pep lebda flus, lebda mont, mu se jġiblek ħajtek fej kienet. Lebda mont ta' flus. Jiena bħalmet. X'inhu Dak il-kumpens ma narax rebħ ta' flus. Għax għalija il-flus 1 euro ngħaddi għax tallimt. 10 euros ngħaddi, 100 euros ngħaddi. Bħalmet dawk it-tlet kelmiet għalija huma l-ikbar rebħiet tiegħi. Wrongful conviction, miscarriage of justice u innoċenti. Dawk ir-rebħiet tiegħi, mhux dak il-flus. Jiena xtaqtu kolaw insemmi l-ispettur Sandro Camilleri li iċċielet u raw ikraħ ħafna dak iż-żmien li ħada kontra il-poter tajjeb. Jiena l-ispettur Camilleri ma kontx nafu qabel. Supretendent, sorry, ma kontx nafu qabel sakemm beda jinvestiga l-Kastana. Kellu ċans bħalma kellhom l-oħrajn. Mortandu daqskemm mortant l-oħrajn. Ġrejna għamel u beda jagħmel jara oġġett, karta. Li konninna nitolbu lill-pulizija, isma' araw din, għamlu iċċekkjaw din. U ta' fil-minit insemmi wkoll il-maġistrat illum imħallef Consuelo Sherry Herrera li wkoll kif saret taf għamlet maratona għax għalet dar raġel jakku vera dal-etnisma m'għandux jagħmel si oħra l-ħabs. Ekku. Nirringrazzja U sal-mila tal-ħin kollu li bdiet miex id-9 ta' filgħodu salada għaddejja tisma'. Illum iżżewwixtu? Iżżewwixtu? Ma stajtux tmorru honeymoon? Le. Għal żewġ raġunijiet. X'inhuma? One, finanzi. Finanzi. U tu, jumejn wara it-tieċ kelli seduta l-qorti. Li by the way ġid deferita. Xorta. Narawkom hemmhekk turu ċuliket. L-ewwel ritratt dak l-ewwel ritratt li ħadna wara li żżawwiġna. Happy days. Very happy days. Nippruvaw il-ħajja nħarsu lejha b'mod pożittiv. Li ġara, xejn ma jista' jħassru Pep. M'hemm xejn li tista' tħassar tipprova mill-ikraħ toħroġ is-sabiħ tiegħu. Tgħid li s-sabiħ ħa toħroġ. Imma nħarsu lulhom għandna dik is-sentenza naħseb nista' nifrejmja. U nippruvaw nħarsu l-qoddim nibdew ngħixu ħajjitna. Jiena nixtieq, Manuel, nirringrazzjak lilek anka ta' kemm qattajna żmien flimkien u lilek Desiré u nħallikom biex tagħlqu bl-aħħar kummenti tiegħekom. Jiena il-kumment li nixtieq nirringrazzja lilek Pep talli mill-bidunet emmint fina, tajtna l-vuċi, is-sapport dejjem hemmhekk kont għalina. Il-superintendent għax kont ħanejlu spettur nerġa', il-superintendent Sandro Camilleri għax dan il-bniedem għadda minn martierju kbir tas-sagrifiċċji li għamel u ħaġa li rrid ngħid wedni kelma u baqa' sakemm wasal biex wettaqa. Għax kien qalli jekk insib nitfa' ta' xi ħaġa li mhijiex sew, jien ħanigranfa magħha u nwedek li noħorġok minn dak il-ħabs.
U hekk kien għamel. Sab li kellu jsib. U għamlu. Nirringrazzja lill-avukat tiegħi, Dr. Tonio Zoppardi, tax-xogħol u ħafna xogħol li għamel u tal-pariri kollha li tagħna. Dawk naħseb l-iktar importanti. Ma ngħidilx jagħmlu li. Naħseb jiena nirringrazzja lill-poplu Malti u Għawdex li meta aħna ħriġna fil-medja semawna, laqgħuna ġadarhom u tawna s-support. Illum il-ġurnat ngħidilhom grazzi minn qalbi. U lilek Pep tas-support kbir li dejjem tajtna. Jena nixtieq nirringrazzjawkom u ngħid lin-nies illi forsi għaddejjin minn affarijiet bħal daw biex jagħmlu kuraġġ għaliex finalment kif ġara f'dal-każ il-verità titla' fil-wiċċ. Forsi ddum tawża mhux 17 sena imma titla' fil-wiċċ. Grazzi ħafna. Grazzi Pep. Grazzi. Naħseb għalija xaraban kif isser ħafna. Sfortunatament nemozzjona ruħi ħafna raġuni li meta kien hemm ħadd ieħor li ma tanix widen m'hemmx alla volja bil-provi kollha li kelli. Literalment fetaħ li l-bib u tafani l-barra. Xarabank kien dik l-ispalla appart il-familja, il-familja tiegħi minn dejjem kienet miegħi. Ma Xarabank islum il-ġurnata ġiet extended family tiegħi. Dejjem kienu hemmhekk, dejjem tawna support, anke dik id-daqsxejn ta' telefonata, kif inti, kif intom, kollox sew mixjin, isma' jkollok bżonn tgħid xi ħaġa, ejdilna ta' u nisimgħuk. Kemm il-persuna mlita dik f'dan iż-żmien. Naħseb barra l-familja tiegħi. Naħseb qiegħed waħda biex toddhom dawn in-nies hija biżżejjed. Nirringrazzja l-poplu Malti u Għawdex tas-sapport kollu li tagħna f'dan iż-żmien. Naħseb ma kellix l-opportunità li ngħidha, ma stennejtx tas-sapport minnant il-poplu Malti Għawdex kollu, llum il-ġurnata naf kemm hu poplu maqut u fejn tidħol inġustizzja, il-poplu Malti Għawdex jaraf.